L-att ta' karti ta' flus folots li tneħħew miċ-ċirkolazzjoni f'pajjiżna żdied sew matul l-2024. Dan joħroġ minn stqarrija tal-Bank Ċentrali ta' Malta fejn ġie spjegat li din is-sena ġew ippreżentati total ta' 1565 karta tal-euro folots. Dan ifisser żieda sostanzjali meta mqabbel ma' snin preċedenti minħabba l-pandemija tal-COVID-19 u restrizzjonijiet imposti fejn l-att ta' karti tal-flus folots kien eċċezzjonalment baxx. Intqal li minkejja dan il-proporzjon ta' karti tal-euro folots għadu baxx ħafna meta mqabbel mar-karti tal-flus ġenwini fiċ-ċirkolazzjoni f'pajjiżna li fl-2024 ammontaw għal ftit aktar minn 32 miljun karta tal-flus. Minn barra hekk il-proporzjon ta' karti tal-flus folots f'Malta u ta' 0.28% meta mqabbel ma' dawk kollha konfiskati fiż-żona euro matul l-istess perjodu. Fl-2024 jirriżulta li kien hemm żieda fl-ammont ta' karti folots tal-20 euro u tnaqqis f'dawk tal-50 euro. Dawn it-tnejn flimkien kienu jammontaw għal 82% tal-karti tal-flus folots kollha maqbuda. Minkejja l-livell baxx ta' flus folots irrappurtati lokalment, il-Bank Ċentrali ta' Malta jibqa' jwissi lill-pubbliku biex joqgħod attent meta jħallas u jitħallas bi flus kontanti. Dan kif il-biċċa l-kbira tal-karti tal-flus folots jistgħu jintarfu faċilment minħabba li m'għandhom l-ebda karatteristiċi ta' sigurtà.